F'konferenza tal-aħbarijiet il-kellima laburisti Michael Falzon u Evarist Bartolo qalu li l-Partit Laburista huwa favur li l-industrija tad-divertiment tibqa' tikber u trendi iżda rid ikun hemm ordni u sens ta' sigurtà għal kulħadd. Il-Gvern huwa responsabbli li jara li ż-żoni pubbliċi li hawn taħtu jkunu siguri. Il-kellima referew l-aktar għal Paċifil San Ġiljan, Is-Swieqi u Pembroke. Il-konferenza saret fis-Swieqi lokalità li tmiss ma' Paċifil u li jgħixu fiha mijiet ta' studenti tal-Ingliż. L-imġieba ta' dawn ħafna drabi ma ġibx rispett lir residenti. Il-kellim laburista l-intern Michael Falzon qal li jrid ikun hemm preżenza akbar ta' pulizija. Dan isir billi jiżdiedu n-numri u l-pulizija jkunu mħarġa għal dawn iż-żoni. Aħna bħala partit nixtiequ li din l-erja li erja affluenti tkompli tikber fl-attività ekonomika, dak li huwa ta' divertiment, dak li huwa tal-im tal-Ingliż, dak li huwa turiżmu, imma mbagħad nixtiequ waslu wkoll il-preokkupazzjoni tal-pubbliku in ġenerali li għandu jkun hemm sens ta' well-being, sens ta' sigurtà u ovvjament dak is-sens ta' sigurtà jiġi billi jkun hemm preżenza aħjar u iktar adatta tal-membri tal-korp tal-pulizija fost affarijiet oħra nħarsu leha bħala xi ħaġa tittieħed anke b'attitudni holistika. Michael Falzon qal li għandu jkun hemm pjan holistiku tal-immaniġġjar ta' din iż-żona. Evarist Bartolo saħaq li aktar sigurtà hija fl-interess ta' kulħadd, il-familji li ospitaw l-istudenti, l-iskejjel tal-Ingliż u s-sidien tal-istabbilimenti. Isem ħażin għal Malta huwa riklam ħażin għalihom ilkoll. Dawn għandhom jieħdu ħsieb fejn huma responsabbli għalih. Iżda mbagħad hija responsabilità tal-Gvern li jagħmel it-toroq ta' Paċifil u l-inħawi siguri. Bartolo qal li huwa inaċċettabbli li l-Gvern u ministri li jafu sew minn esperjenzi ta' nies qrib tagħhom jibqgħu ma jiċċaqalqux quddiem dan kollu.